Il-Gvern tal-Labor se jissokta bil-beħ tal-passaporti Maltin lil miljonarji Russi. Ta' minkejja l-insistenza li qed issir mill-pajjiżi Ewropej biex f'dan il-mument turbolenti tieqaf tinbih b'mod temporanju iċ-ċittadinanza iżda skont Muscat l-affarijiet huma differenti. L-Unjoni Ewropea u anki l-Istati Uniti qed tgħid il-Golden Passports m'għandhomx jinbiegħu. Aħna l-pożizzjoni ta' Malta għadna ma ħadniex pożizzjoni. X'inhi l-pożizzjoni tal-Gvern Malti? Pożizzjoni tagħna hija ċara immens. L-ewwel nett il-kunċett ta' Golden Passports li jintqal ħafna fil-verità ma japplikax għal pajjiżna. Ejja noqogħdu attenti nkunu kawti f'dak li ngħidu. Aħna ma mhux se titwaqqaf. Aħna Yes or no? Yes or no? ir-residenza marbuta fl-iskema jew le? l-investiment marbut mar-residenza għadu għaddej isir. Mistoqsi biex wieġeb ċaru tont jekk hux se jkunu qed iwaqfu l-beħ tal-passaporti lir-Russi, Alex Muscat b'mod mill-aktar insensittiv għas-sitwazzjoni preżenti fil-vant tal-Ewropa saħaq illi l-beħ taċ-ċittadinanza Maltija tmur lilin minn dak li qed jiġri fl-Ukrajna. Malta ħadd tistenna l-Kummissjoni Ewropea tgħidilna jekk inwaffqux jew le l-iskema tagħna r-Russi. Hekk qed tgħid? Li qed ngħidlek jien huwa l-inizjattiva tagħna marbuta mar-residenza tmur lilin mill-kwistjoni li hemm bħalissa ma' Russja. News preżenta lil Alex Muscat lista ta' persuni Russi li l-Unjoni Ewropea ħarġet sanzjonijiet fuqhom u meta mistoqsi jekk dawn il-persuni akkwistawx ċittadinanza Maltija, is-Segretarju Parlamentari għaċ-ċittadinanza ma kienx jaf iwieġeb u kellu jwieġeb għalih il-Ministru tal-Ambjent Arun Farrugia. Ewer però jekk hemm xi ħadd jew le intkom ġifieri tista' tgħidli iva jew le għamlu kuntatt magħkom l-Unjoni Ewropea. Mela jiena l-istarjet tara inti ma nafix. Ma tistax tgħidli iva jew le hemm xi ħadd fuq il-lista le m'hemmx fuq il-lista. Qed nirrispondik aħna kull min isir Malti nippubblikaw ismu. Il-Gvern Malti ħajamel xi tip ta' exercise biex jara dawk li hemm fuq il-lista tas-sanzjonijiet tal-EU u mhix qegħdin fuq il-lista ta' ċittadinanza Maltija? Dak li qed ngħidilkom dak l-eserċizzju jsir il-ħin kollu. Aħna mhux tinvesti f'pajjiżna and that's it, end of story. Imma l-ismijiet ħarġu over the weekend. Ħatamlu exercise? Dak l-eżerċizzju jkun qed isir il-ħin kollu. Dak l-eżerċizzju jiġri ir-risposta hija qed nirrispondik. Ħatamlu exercise fuq dawk l-ismijiet? Kontinu, ġifieri iva. Francesco Catania, Net News.